Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Novembru tas-sena li għaddiet, in-numru ta' persuni jirreġistraw niżel għal 2246. Dan ifisser tnaqqis ta' kważi 26% meta imqabbel ma' Novembru tal-2016. Statistika miġbura mill-Aġenzija Jobs Plus turi li f'Novembru kien hemm tnaqqis ta' 775 persuna qiegħda, 700 mill-ewwel parti tar-reġistru u 75 oħra mit-tieni parti tar-reġistru tal-qatt. It-tnaqqis der f'kull kategorija ta' persuni li kienu qed jirreġistraw għax-xogħol. Bl-ikbar tnaqqis kien fil-kategorija ta' persuni li kienu ilhom jirreġistraw għal mill-inqas 21 ġimgħa. L-unika żieda li ġiet immarkata kienet dik ta' nisa li ilhom jirreġistraw għal iżjed minn sena. Dan tal-aħħar juri li l-klima tax-xogħol u tan-negozju f'Malta qiegħda dejjem tmur għall-aħjar u dawk bla impjieg qegħdin isibuha iżjed faċli sabiex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fosthom persuni b'diżabilità li sabu ruhom fid-dinja tax-xogħol. Fil-fatt l-istatistika turi wkoll tnaqqis ta' 73 ruħ, bissa Novembru li għadda kien hemm 288 persuna b'diżabilità tirreġistra għax-xogħol. L-istatistika turi wkoll li kważi 75% ta' dawk li sabu impjieg kienu irġiel. Iċ-ċifri pubblikati juru li aktar ma jgħaddi żmien, aktar qed ikomplu jinħolqu postijiet tax-xogħol f'kull settur tal-ekonomija ta' pajjiżna.